Fil-Knejjes kollha tal-Patrijiet Agostinjani f'Malta u f'Għawdex bdew l-hekk imsejħa 15 il-ħamis ta' Santa Rita, tradizzjoni devozzjonali ta' kull nhar ta' ħamis għal 15 il-ġimgħa li jwasslu sal-festa ta' Santa Rita ta' Kaxxa li tiġi ċċelebrata l-ħamis 22 ta' Mejju. It-tradizzjoni hija marbuta mal-15 il-sena li matulhom Santa Rita ġarret xewka li rċeviet minn għand Ġesu Msallab. Din is-sena qed jitfakkar il-125 sena mindu l-Papa Iljun 13 ikkanonizza lil din il-qaddisa Agostinjana li tiġbed ħafna devozzjoni lejha anke f'Malta. Għal bosta snin il-Knisja ta' Sant'Ugustin fil-Belt servit bħala ċentru ta' devozzjoni lejn il-qaddisa. TVM News staqsar il-provinċjal tal-Agostinjani f'Malta Father Leslie Gatt għaliex Santa Rita hija meqjusa bħala l-qaddisa ta' kawżi impossibbli. Santa Rita hija qaddisa li n-nies ħossuha tant qrib tagħhom għaliex għexet ħafna realtajiet tal-ħajja, ġifieri għexet bħala mara miżewġa, bħala tilfet lil ulieda, tilfet lil żewġa, ġifieri bħala armla, u mbagħad bħala reliġjuża, ġifieri għexet diversi stati tal-ħajja. Fid-diversi stati tal-ħajja Santa Rita għarfet titrasmetti messaġġ ta' tama nisranija. U anke allura kif qed tgħid inti, magħrufa bħala tal-każijiet impossibbli, anke f'każijiet fejn donnu jidher li m'hemmx tama jew donnu jidher li m'hemmx soluzzjoni, Santa Rita hija dik li qisu toffri xaq ta' dawl. Fl-aħħar mill-aħħar id-dawl veru huwa Ġesu. Iċ-ċelebrazzjonijiet ġubilari mill-kanonizzazzjoni ta' Santa Rita ta' Kaxxa jilħqu l-qofol tagħhom f'jum il-festa nhar 22 ta' Mejju meta jser isir pellegrinaġġ fit-toroq tal-Belt Valletta u fil-Belt Victoria f'Għawdex. Pellegrinaġġ simili ser isir jumejn wara fir-Rabat.